Huma bosta dawk li bla daqta trombi jassuguraw il-bżonijiet bażiċi li ngawdu minnhom is-sena kollha inkluż fil-miliet. Fost dawn hemm il-ħaddiema tal-Enemalta, nies ta' dedikazzjoni kbira li bħilithom jaħdmu qatih biex il-konsumatur dejjem ikollu l-aħjar elettriku possibbli. One News żar il-power station ta' Dellemara f'jum kemm xejn normali bħal tas-soltu għal dawn il-ħaddiema. Hemmhekk sibna lil Richard Farrugia, ħaddiem li ilu għal dawn l-aħħar 10 snin kważi dejjem ikun xogħol fil-miliet. Staqsejnieh kif għadd tal-miliet fuq il-post tax-xogħol. Fimni, bħala llum il-miliet u jiġifieri qiegħed il-bot mill-familja, tinħossa naqra diffiċli speċi niftakar ħadd ieħor tiċċelebra aħna qegħdin hawn. Issa rigward bħala xogħol, bħallum iktar ikonna iktar tension għaliex jekk inqala xi ħaġa ma rridux illi aħna barra l-provista tad-dawl tinqata' għax in-nies mhux jgħidu illi aħna meta jixelu l-switch ġid dawl, meta jixelu l-switch ma jiġix dawl, ma jafux mill-li affarijiet ngħaddu aħna. Huwa qalilna li f'ġurnata bħal dik tal-lum iħossu responsabbli doppju biex jassigura li ma jkunx hemm lok biex tinqata' l-provista tal-elettriku. Importanti iktar minn ġurnata oħra illi il-provista tad-dawl teqpa' stabbli għalkemm jiġifieri il-konsum jitlaw jinżel, imma nippruvaw dejjem nżommu kollox stabbli bħala ħruġ ta' dawl. Fil-fatt mhux l-ewwel darba li kienu ħajġru każijiet simili. Farrugia jirrakkontalna esperjenza li ħabbat wiċċu magħha f'miliet ta' ftit snin ilu. Darba minnhom pereżempju kien ħajkonna naqra inċident żgħir, kien mar pipe tal-istim u jiġifieri kieku mar dal-pipe tal-istim, jiġifieri kieku ma konniex daqshekk pronti illi qlibna fuq auxiliary pipe ieħor differenti jiġifieri imma biex inkomplu kien inqata' d-dawl. Allura speċi ta' tkun pront inti f'da żmien illi taqleb mill-ewwel biex ma jinqatax id-dawl. Benemalta magħrufa ma' ħafna nies li jgergru meta jfeġġu xi ħsarat fl-impjanti tal-power station, Farrugia b'ton imqanqal appella biex il-poplu speċjalment f'dawn iż-żminijiet japprezza x-xogħol ta' wara l-kwinti li jagħmlu dawn il-ħaddiema. Nixtieq in-nies ta' barra japprezzaw illi pereżempju kif napprezzaw li l-pulizija jagħmlu xogħolhom u l-infermiera. Jasbu wkoll fin-nies tal-Enemalta fejn aħna qed nagħmlu minn kollox biex inżommu l-provista ta' dawl, jiġifieri u qegħdin jiġifieri mhux qed ingawdu ċ-ċelebrazzjonijiet ta' barra, qegħdin ġewwa biex huma jgawdu aħna qed inbagħtu għana.